L-iskola primarja ta' Santa Giovanna Antide ġewwa l-Gudja infetħet mis-sfarijiet tal-karità iktar minn 50 sena ilu. L-iskop tagħna hu li permezz tal-edukazzjoni niġġieldu l-faqar mhux biss dak materjali iżda anke dak spiritwali. Kull filgħodu l-iskola tiftaħ fis-seba' għall-istudenti żgħar tagħna, l-istudenti bniet tagħna u fis-seba' nofsi kollna qudiesa. Però l-ħin uffiċjali tal-iskola huwa mit-8 neqs inkwart sas-sija u 10. Kuljum wara l-ħin ikolna attivitajiet sas-satejn u kwart, dawn ivarjaw bejn tennis, piano, ġinnastika, sport, homework club, etc. Waqt il-ħinijiet uffiċjali insegwu l-kurrikulu nazzjonali u allura jkollna suġġetti bħal matematika, reliġjon, Ingliż, Malti, studji soċjali, xjenza, edukazzjoni fiżika, drama, fil-year 5 u fil-year 6 ikolna wkoll Franċiż u Taljan. Fil-year 6 it-tfal tagħna jagħmlu l-eżerċizzju tal-benchmark. As-sekondarja t-tfal tagħna jmorru fil-kulleġġ ta' Santa Giovanna Antide ġewwa ħaltarxin. Hemmhekk għandhom ħafna suġġetti minn fejn jistgħu jaslu, kemm dawk vokazzjonali kif ukoll dawk tradizzjonali li waslu għal xogħlijiet bħala liema, avukati, tobba, notara, accountants, etc. Ġimgħa. Filgħodu jkollna breakfast fejn it-tfal iġibu frott frisk mid-dar, għandna healthy food policy stretta ħafna, għandna wkoll policies stretti fejn jidħol ibbuljar, disċiplina u abbuż. Noħduhom bis-serjetà ħafna dawn l-affarijiet. Għandna żewġ klassijiet f'kull year group u għandna klassijiet fil-Gudja minn kinder 2 sa year 6. Kinder 1 m'għandniex. Fis-sajf ikolna skola sajf li tkun miftuħa għal studenti kemm bniet u anke subien li mhux bil-fors ikunu jattendu l-iskola tagħna fix-xitwa. Għal aktar dettalji nistedinkom niżuru l-website tagħna jew inkella tibatuli email fl-email address li se jidherhom taħt. Jiena fisem il-prinċipal tal-iskola, Sister Teresa Tonna, fisem l-Allima u l-Lessis, nixtieq nirringrazzjakom tal-interess li qed turu fl-iskola tagħna. Naf li mhix deċiżjoni faċli, iżda naċċertawkom li l-iskejjel kollha jagħmlu l-għalmu tagħhom. Nawguralkom li ssibu skola li tkun l-aħjar għal uliedkom. Grazzi.